Komplet il-ħidma marbuta mal-esplużjoni li seħħet fil-Kamra tan-Nar Madonna tal-Urt fil-limiti tan-naxxar fl-ewwel ta' Ġunju. L-esplużjoni kienet seħħet għal ħabta tas-6:30 ta' filgħodu u nħasset minn diversi lokalitajiet madwar Malta. Żewġ persuni li kienu fil-qrib ingħataw kura medika għal ġrieħ ħfief u x-xokk li kienu fih. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li esperti tal-forensika flimkien ma' membri tat-taqsima tal-Explosive Ordnance Disposal fih dan il-Forzi Armati ta' Malta neħħu ammont ta' splussiv li nstab fis-sit waqt l-investigazzjonijiet. Aktar tard filgħaxija, il-materjal splussiv ittieħed fil-Pembroke Ranges biex il-Forzi Armati setet tiddisponi mill-esplussiv mod sikur. Il-proċess kollu ġie ddokumentat permezz ta' ritratti u filmati. Sissa l-Pulizija rċevviet madwar 60 rapport ta' ħsarat minn persuni l-mentaw li l-proprjetà tagħhom ġarbet ħsarat bil-kawża tal-esplużjoni. Sa dan it-tant, l-esperti qed ikomplu jispezzjonaw iż-żona fejn seħħ l-aċċident sabiex jistabbilixxu jekk hemm xi periklu jew materjal splussiv ieħor fis-sit, filwaqt li l-inkjesta maġisterjali għadha għaddejja.